F'ħalqor mill-Partit Nazzjonalista stieden il-preżentatur tal-PBS Peter Carbonaro biex jintervista lil Laurence Gonzi huwa kien mejjum il-preżentatur ta' Nett Jean-Claude Micallef. Peter Carbonaro beda billi qal li bħalissa huwa moħħu fil-Eurovision. Ħaniprofa ma nikkonċentra. Bħalissa li f'Eurovision f'moħħi m'għandix din il-ġimgħa. Intant waqt l-intervista spikkat dikjerazzjoni tal-Prim Ministru Laurence Gonzi li jinqas minn xarejn wara li waqa' l-gvern tiegħu insista li hu l-5 snin tal-leġislatura għamilhom kollha. Għax il-5 snin għamilnihom kollha aħna, kollha minnihom il-5 snin. Il-Prim Ministru reġa' sostna li l-gvern tiegħu huwa gvern tar-rekords f'kollox. Il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar il-wegħda li jnaqqas it-tariffa tad-dawl matul il-lejl. U jitkellem dwar l-Prim Ministru ħeġġeġ lin-nisa sabiex jibdew jagħmlu l-ħasla tal-ħwejjeġ u l-platti bil-lejl. U jekk tkun mara tad-dar li tiddeċiedi li tajt ismajn il-ħasla tal-ħwejjeġ jew dishwasher ħanixalhom mhux f'xin il-ġurnata, ma nagħmel timer u nixelhom f'ħin ta' bil-lejl, allura sa tħallas inqas elettriku. Intant waħda mill-mistoqsijiet li għamel il-preżentatur Peter Carbonaro kienet dwar il-Eurovision fejn hawnhekk il-Prim Ministru qal li waqt il-Eurovision huwa se jkun qed jagħmel id-door to door u aktarx dak il-ħin ikun fil-kċejjen tan-nies. Jiena għala volja Prim Ministru, jien nagħmel il-home visits ukoll. Jien nidħol fil-kċejjen tad-djar tagħna, nidħol. L-intervista ntemmet bil-preżentatur Jean-Claude Micallef jifraħ lil Peter Carbonaro fejn taħ 12 points tal-intervista li għamel lil Laurence Gonzi. Peter, biex nibqgħu fuq it-tema tal-Eurovision ħaqek 12 points.